Wara satejn jikkritika l-budget 2019, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija indirizza konferenza tal-aħbarijiet. Quddiem il-ġurnalisti bħalma għamel tul id-diskors tiegħu, Adrian Dalija allega l-bosta drabi li ola l-prezz tal-ħalib. Saqsejnih dwar kemm ola l-ħalib, iżda Dalija ma kienx jaf, bl-iskuża li ma jmurx jixtri. Kellim dwar iż-żidiet fl-oli tal-ħajja. Forsi b'mod konkret tista' tgħidilna pereżempju il-prezz tal-ħalib kemmu u kemm żdied. Il-fatt li imma mhux nixtri l-ħalib jien kuljum ma tfissirx li m'hemmx eluf ta' familji Maltin u għawċin illi jixtruh. Iżda fil-verità il-ħalib mhux. Fid-diskors tiegħu Adrian Dalija qal li l-budget ma ndirizzax il-problemi soċjali. Iżda fil-konferenza tal-aħbarijiet, ġurnalisti indipendenti fakru l-Adrian Dalija fatta miżuri li daħħal il-gvern immirati sabiex ikomplu jgħinu l-familji. Dr. Dalija, fid-diskors tiegħek inti qed li dal-budget ma tax soluzzjonijiet għal problemi soċjali. Kif qed tajtek meta dan il-budget ta' miżuri bħal żieda fit-Children's Allowance, transport għall-iskejjel b'xejn u miżuri oħrajn ta' din l-akwata? Għax il-gvern bla pjan aġġel. Intant fil-konferenza tal-aħbarijiet, ġurnalisti indipendenti ħatfu l-opportunità sabiex jistaqsu lil Adrian Dalija dwar l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa. L-ex impjegat ta' David Casa kiteb lill-entità tal-Unjoni Ewropea kontra l-frodi l-Olaf, fejn allega li fl-2009 f'dokumenti tat-taxxa kien imniżżel li rċiv aktar minn 100,000 euro f'paga. Madana kollu f'dikjarazzjoni ġuramentata sostna li maħax iktar minn 40,000 euro. Dan sabiex skont l-ex impjegat l-uffiċċju ta' David Casa jkun jista' jżomm il-qbija tal-flus għall-użu tiegħu mingħajr ma jirritorna l-flus lill-Parlament Ewropew. Iżda mistoqsi dwar dan, Adrian Dalija dawwar id-diskors fuq il-budget, għax skontu David Casa diġà tat tweġiba tiegħu. Wara l-inkiteb fuq David Casa fuq il-Malta Today, żewġ allegazzjonijiet serji. X'inhi reazzjoni tiegħek u hemm xi lok għal inkjesta interna? Naħseb illi l-pożizzjoni ta' David Casa għamilha ċar daqs il-kristall David Casa għal darbtejn tlieta bl-istqarrijiet li ħareġ u naħseb illi l-pożizzjoni tiegħu jekk baqa' xwieħed jispjega għandu l-abbiltajiet kollha li jispjegahom bl-iktar mod ineċepibbli huwa stess. Jiena llum nixtieq nikkonċentra fuq il-budget. L-ex impjegat ta' Casa għamel allegazzjonijiet f'affidavit ġuramentata dwar il-vizzju ta' droga kokaina li kellu bejn l-2009 u l-2017. Fl-affidavit l-ex impjegat ta' Casa qal li fit-tmiem il-ġimgħa li l-Europarlamentari kien iqatta' lili f'Lukanda fejn kien jiġi persuna partikolari biħi droga kokaina lil Casa li min-naħa tiegħu kien iħallsu fil-pront. Żied jingħad li f'dawn is-sessjonijiet Casa kien jonfoq bejn 600 euro u 700 euro.